Jiena studenta mill-Lemka sewwa. Issa jiena qiegħda fil-kors tal-hairdressing diploma third year. Sewwa. U għandna problema li di il-teachers inkolli jgħidulna biex nikkomplenjaw fuqha permezz tar-radio jew xi ħaġa hekk. Okay. Aħna din hairdressing u prodotti sewwa u it-tender għadhom ma ħaduhx ilhom 3 snin. Jiġifieri da il-prodotti biex tużaw intom fl-iskola. Prodotti eżatti, prodotti tax-xahar biex u prodotti m'għandniex. Tajjeb ukoll. U tridu ġibu prodotti tagħkom intom id-dar tridu biex titgħallmu. Ma nistgħux għax naqla warning. Tajjeb ukoll, mela x'tagħmlu allura? Eżatti. Issa jiena dil-ġimgħa għadni kemm nieħu l-ommi. Mela, iż-żeba ma kienx tajba u l-kulur ġi mod ieħor ħafna differenti milli kien. Ħadet pjaċir bik ħommok mela. Eżatti. Ġifieri jekk ġib klient oħra ma tkunx għadha tkun għadek beginner fuq għax tagħmel titlef il-klijenti minħabba d-deċiżjoni. Incredibbli. U ħaġa oħra David Take jekk importa. Jiena għandi missieri mejjed sewwa u inni 3 xhur għadni ma ħadd stipendju. Ħadd l-istipendju issa supplement ma jridux ituli għax għandi ommi part-timer. X'affarijiet daw. Kemm jafu jfittxu man-nies. Xar sick, bideja, miksura, injury, ġifiri injury on duty, u ma tawix 1 cent, David Take. Incredible. Alright, u jiena għajda minn għal-missin, il-min nista nkellem biex jiprofa jifimni. Ija fer li jiena għandi 17 sena, minn għal-missiru għas l-stipendju ma nistajniħu sura ta' nis. Affarijiet tal-biza. Tal-biza, u zgulli tal-biza. Isma, grazzi. Ummi għalula ġifiri bil-Malti għalula ħal-qabek għax tieħu il-pensjoni. Dik miex dritta tagħhom li joħduha. Isma, grazzi ħafna tal-li ċempilt. U sik ma tuħux ukoll, ġifiri qed minni ma nafx nistgħu nagħmlu. U il-gvern iridna nkomplu l-iskola.